Il-laqgħa tal-grupp parlamentari saret fuq talba ta' ħut mid-deputati parlamentari nazzjonalisti wara l-ħamis li għadda l-Prim Ministru ħabbar li ser jitlob vot ta' fiduċja. F'intervista mal-ġurnal Torċa l-Professur Godfrey Pirotta qal li minn wara l-gwerra li l-hawn din hija t-tielet darba li Prim Ministru talab vot ta' fiduċja. Huwa qal li l-mozzjoni ta' fiduċja fil-gvern imresqa mill-Prim Ministru Lorenz Gonzi għalkemm ser tgħaddi xorta waħda hija xhieda ta' gvern mhux stabbli bi problemi interni. Biex jiddiskuti din il-mozzjoni tnejn tlaqqa l-grupp parlamentari tal-Partit Nazzjonalista. Fit-tmiem din il-laqgħa li ħadet madwar satejn, il-Prim Ministru Lorenz Gonzi ma rridx jikkummenta mal-mezzi tax-xandir li kienu barret jistennewh. M'għandix kummenti x'nagħmel, il-laqgħat tal-grupp parlamentari huma laqgħat ristretti u b'rispett lejn id-diskrezzjoni li soltu aħna nagħtu lill-grupp parlamentari ma jidhirx li għandi nikkummenta. Għal din il-laqgħa ma attendix Franco De Bono li jsegwi l-vot tiegħu tal-ħamis li għadda u qal li ser jivvota favur il-gvern. Pulicino Orlando li talab għal-laqgħa ta' tnejn kiteb fuq il-Facebook u qal li hemm bżonn ta' soluzzjoni. Sa dan it-tant fih dan il-Partit Nazzjonalista bħalissa dejja kampanja sabiex tħeġġeġ lill-partitarji nazzjonalisti jagħtu l-appoġġ tagħhom lill-Prim Ministru f'dan il-mument ta' kriżi. Din il-kampanja qed tieħu l-forma ta' messaġġi fuq il-mobile li qed jintbagħtu lill-partitarji nazzjonalisti u oħrajn li rreżenjaw mill-partit biex fl-attivitajiet pubbliċi imorru jagħtu s-sapport tagħhom lil kap. Ministru kap tal-Partit Nazzjonalista